Titwettaq proposta tal-Partit Nazzjonalista biex jinħoloq Kumitat Parlamentari għal Għawdex li ma' kumitat iddiskuta s-sitwazzjoni preżenti f'Għawdex bħalissa. Il-Kumitat Parlamentari twaqqaf mozzjoni mresqa mill-kellim tal-Oppożizzjoni għal Għawdex Chris Said li deskriva dan il-Kumitat bħala pass importanti ħafna għal gżira reġjun ta' Għawdex. U qal li Għawdex dejjem kien għal qalb il-Partit Nazzjonalista u għal daqstant jixraqlu li jkollu kumitat parlamentari iddedikat speċjalment biex iħares u jressaq il-qudiem il-bżonnijiet u l-isfidi tal-gżira. Il-mozzjoni kienet ġiet issekondata mid-deputati nazzjonalisti Awċin Fredrika Zoppardi, Kevin Kutajjar u Martes Portelli li dak iż-żmien kienet għadha membru fil-Parlament Malti. Fl-ewwel sessjoni tal-Kumitat it-tlieta wara nofsinhar ipparteċipaw ir-rappreżentanti tal-Gvern u tal-Oppożizzjoni kif ukoll rappreżentanti ta' entitajiet u awtoritajiet lokali. Fl-ewwel laqgħa tiegħu il-Kumitat iddiskuta l-impatt tal-COVID-19 fuq Għawdex u triq il-qudiem bil-parteċipazzjoni wkoll tal-Professur Charmaine Gawci li spjegat l-istrateġija li kienet attwata f'Għawdex. Id-deputat nazzjonalista Chris Said staqsa diversi mistoqsijiet dwar jekk hemmx pazjenti Awċin bil-coronavirus u dwar li vjaġġar bejn Malta u Għawdex. Min-naħa tiegħu id-deputat nazzjonalista Kevin Kutajjar staqsa dwar l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex u kemm hu maħsub li l-arranġamenti li saru dwar is-sodod f'dan l-isptar jista' jibqa' fis-seħħ. Fil-Kumitat il-Gvern kien rappreżentat mill-Ministri Clint Camilleri u Anton Refalo.